Wara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ddikjarat illi aktar minn 70,000 persuna f'pajjiżna qed jaqilgħu taħt l-1,000 fix-xahar tarif moti fil-Parlament mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kixef kif il-partit ta' Alex Borg għawweġ l-istatistika biex jibni fuq in-narrattiva tiegħu ta' cheap labor u pagi baxxi. Waqt li wieġeb għal mistoqsija parlamentari ta' deputata u wib tal-Gvern Naomi Kakija, il-Ministru wera kif dak li qed jiġi kwotat mill-PN jinkludi wkoll persuni li ma ħadmux sena sħiħa jew perjodi qosra fis-sena anki jekk għal ġurnata waħda. Il-wib tal-Gvern talbet kjarifika mill-Ministru Caruana dwar id-dħul ta' dawk li ħadmu sena sħiħa fl-2024 l-aħħar sena miġbura. Minn dak il qal il-Ministru jirriżulta li meta jitneħħew persuni li daħlu jew ħarġu mill-impjeg matul is-sena irtiraw u ħadmu staġjonalment dawk li kienu qalgħu taħt l-1,000 fix-xahar jonqsu għal madwar 11,000 jew madwar 5% biss tal-ħaddiema kollha full-time. Minn dawn inqas minn 6,400 huma Maltin, b'kuntrast aktar minn 14,000 Malti full-time fl-istess sena daħal iżjed minn 60,000 euro jew madwar 5,000 euro fix-xahar. Iċ-ċifri ppreżentati wkoll juru li l-paga gross medja tal-Maltin illi ħadmu sena sħiħa ekwivalenti għal madwar 33,000 euro fis-sena mingħajr ma tinkludi allowances u l-overtime. Bekk il-paga gross medja hija ta' madwar 2,750 euro fix-xahar. Din it-tendenza ikkonfermata wkoll minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat, fejn ukoll toħroġ id-differenza meta mqabbel mal-2012 l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Tal-iżvilupp u qabża fil-kwalità tal-pagi f'pajjiżna u frott anki ta' żieda fl-impjiegi ta' livell ogħla li qed qabdu l-Maltin inkluż floqsma maniġerjali, professjonali u tekniċi. Dan bil-kontra taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista fejn il-pagi kienu ferm aktar baxxi waqt li l-ħaddiema f'pajjiżna wkoll kienu ristretti fl-għażla bħala alternattivi biex jimirħu fil-karrieri u l-livell tal-għajxien tagħhom.